Ġesu jaqa' għat-tielet darba. Esperjenza ta' priġunier. L-infern tal-ħajja tiegħi beda xi 15-il sena ilu. Meta l-ewwel darba bdejt nabbuża mill-eroina. Kien jidher kollox sabiħ, imma mingħajr ma ndunajt bil-mod il-mod kont dieħel fi sqaqli ma jagħtini l-ebda possibilità ta' ritorn. Beda jkolli l-ewwel problemi ma' tad-dar. Wara xi 4 xhur dħalt f'komunità biex nagħmel il-programm minħabba li ħassejt li ma stajtx nibqa' dej b'din il-ħajja. Imma milt biss 3 xhur u ddeċidejt li nieqaf għax ħsibt li issa kont fimt kollox. Ħsibt li kont infejjaq. Tlaqt mill-programm u rġajt sibt ruħi fi triq. Għamilt 5 xhur ma mmix droga, imma wara rġajt waqajt. Spiċċajt niffaċċja l-istess problemi ta' qabel. Anzi, issa kont waqajt iktar bil-kbir u għodost iżjed l-isfel. Fl-istess waqt, kont nitlob ħafna lill-Alla biex jaqlani, jerfa' minni l-abbiss li kont fih. Imma jum wara jum bdejt immur għall-għar. Sakemm jum wieħed sibt ruħi arrestat. Ma nistax nispjega r-rabja u r-rebelljoni li kelli kontra Alla għax ħassejt li minflok għala l-grazzja li tlabt, ħallini ninħaraq. Fil-ħabs dejjem l-istess rutina. Ħinijiet twal magħluq fiċ-ċella tiegħi. Moħħi aktar jewden fuq id-droga minn qatt qabel. Filgħodu nistenna l-lejl u fil-għaxija nistenna li jisbaħ. Kienu ritwal ġranet tal-ħajja tiegħi. Xi ħadd stedinni kemm il-darba biex imur għall-quddiesa, imma qatt ma tajt każ għax kont għad nirrabjata l-Alla. Fl-aħħar iddeċidejt li mmur. Mhux tant għax ridt, imma x'din kienet tatni possibilità li noħroġ għal ftit miċ-ċella tiegħi. Il-fader dakinhar kien qed jispjega l-kitba li kien hemm bil-Latin taħt il-kurċifis kbir li hemm faċċata ta' Gartal. Hija għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħassejtu balzmu dak il-kliem. Kif kont, ħadd ma ridni miegħu. Kulħadd iħares bl-ikraħ. Imma dan irid nimmur għandu. Il-fatt li hu jaf kollox fuqi, jaf kemm kont irrabjat lejh, ma żammux milli jistedinni mmur għandu. Għall-ewwel darba minn qalbi ħarġet il-kelma grazzi.